Fl-Italja, imma anke Franza, il-Ġermanja u Spanja ħallit ħerba sħiħa b'eluf ta' siġar meqrudin. Qed nitkellmu dwar il-Xylella fastidiosa, batterju li attakka iktar minn 300 siġra u pjanta, fosthom ta' żebbuġ, dwieli u ċitru. Għal dan il-batterju sissa ma hemmx kura. Għaldaqstant bħalissa f'pajjiżna għaddejja kampanja edukattiva u numru ta' testijiet biex bil-prevenzjoni nevitaw li dan il-batterju jidħol f'Malta. Charlo Camilleri, direttur għal ħarsien tal-pjanti, spjegalna x'tagħmel il-Xylella fastidiosa. Din il-bakterja tattekka il-sistema ta' minn fejn il-pjanta tieħu l-ilma u nutrienti u meta jkun hemm infezzjoni din ikun hemm isu blockaġġ ta' sistema u s-siġra tinxef u tmut. Spjegalna li idealment wieħed iħalli l-importar tal-pjanti għal professjonisti li għandhom jafżaw lid-direttorat bidħul tal-pjanti jumejn qabel dawn jidħlu f'pajjiżna. Pjanti li għandu jkollhom id-dokumenti neċessarji li juru li huma ħielsa mill-mart. Però aħna parti mill-kontrolli tagħna wara li jkunu notifikati id-dħul immorru fuq il-post u niġbru kampjuni u nittestjawhom fil-laboratorji tagħna biex aħna nkun aktar ċertezza li l-materjal li dieħel huwa ħieles mill-mart. It-testjar xjentifiku preċiż li jagħti indikazzjonijiet ċari dwar il-preżenza ta' din il-marda. F'każ li jkun hemm indikazzjoni jew suspetti li hemm pjanti affettwati minn dan il-batterju, jidħol fis-seħħ pjan ta' kontinġenza biex dan ma jinxteritx. Malta għandha l-klima u l-pjanti favoriti ta' dan il-batterju u għaldaqstant idealment ikun evitat li jinġibu pjanti minn barra u jekk dan ikun il-każ, id-direttorat għandu jkun avżat minn qabel. Ġewwa l-Italja ħallit ħerba fis-siġar ta' żebbuġ, infatti eluf kbar ta' siġar mietu u nqerdu għaddejjin bi proċess biex jippruvaw jikkontrollaw din il-marda. L-istess ġara wkoll ġewwa Franza u Spanja fejn il-marda kibra kien diffiċli anke li jikkontrollawha. Għalhekk kisa jkun nevitaw li din il-marda tidħol ġewwa Malta.